22 ta' Novembru, Santa Ċeċilja, Verġni u Martri. It-tieni jew it-tielet seklu. Skont leġġenda Rumana, Santa Ċeċilja kienet mill-belt ta' Ruma. Sa minn xkunitha bdiet tħobb lil Ġesu u aktar ma kienet qed tikber aktar kienet qed issir tħobbu. Kienet għadha daqsxejn ta' tfajla meta offritlu ħajjitha u l-verġinità tagħha. Iżda biex tobdi l-ġenituri tagħha, iżżewġet lil żagħżugħ nobli pagan jismu Valerjanu. Ftit wara iż-żwieġ ikkonvertitu u hu ikkonverta wkoll lil ħuh Tiberzju. It-tnejn inqabdu li kienu nsara u ġew ikkundannati għal mewt flimkien ma' uffiċjal jismu Maximus. Santa Ċeċilja iddispjaċiha ħafna li kellhom imutu fil-fjur ta' ħajjithom, iżda fl-istess ħin ferħet li mitu martri għal Ġesu, istess difnithom. Ftit ġranet wara hija wkoll mietet martri wara agonija ta' 3 ijiem minħabba ferita li sofriet bid-daqqa tal-mannara fuq onqa. Għalkemm din hija storja sabiħa ta' mara Nisranija li ħarset ġbubitha u tat ħajjitha għall-imħabba ta' Kristu, mhix ibbażata fuq materjal awtentiku. B'dana kollu fiċ-ċimiterju ta' San Kallistu f'Ruma hemm qabar b'lapida li jġib isimha. U sa mis-seklu 5 ġa kienet imbniet knisja f'Ruma għal ġieħ tagħha. Santa Ċeċilja hija il-patruna tal-mużiċisti. Fis-sena 1599 il-Kardinal Sfondarati ordna li jinfetaħ il-qabar u l-ġisem der intatt għal kollox. Il-ġisem kien imlibbes libsa indurata bid-deb jistrieħ fuq il-ġenb tal-lemin. Id-dirajn mitluqin minn tulhom wieħed fuq l-ieħor, lon maqtuħ, il-poża tal-ġisem kien bla dubju dak ta' tfajla żagħżugħa waqt l-aħħar mumenti ta' ħajjitha. Min iħobb lil Ġesu ma jkunx kuntent li jħobbu waħdu, imma jħabbrek biex jara maħbub, jarah maħbub minn oħrajn. Mhux hekk għamlet Santa Ċeċilja? Għalhekk fil-waqt li aħna nikbru dejjem iżjed f'imħabbitna lejn Ġesu, infittxu li permezz tagħna oħrajn ukoll isiru jħobbuh iżjed. Dan hu l-eżempju narawh ukoll fil-Verġni Marija li marret għand Eliżabetta biex twasslilha l-ewwel u qabel kollox lil bina Ġesu, imbagħad biex tgħinha fi bżonnijiet pratiċi oħra tal-ħajja ta' kuljum. Infatti, dan hu dak li qal il-Papa Franġisku f'waħda mill-katekeżi tal-udjenzi ġenerali. Meta marret iżżur lil Eliżabetta, il-Verġni Marija ma ħaditilix biss għajnuna materjali, dan ukoll, imma waslithilha lil Ġesu li diġà kien jinsab f'ġufa. Li ħadet lil Ġesu f'dik id-dar kien ifisser li ħadet il-ferħ sħiħ. Eliżabetta u Zakkarija kienu ferħana b'dik it-tqala li kienet tidher impossibbli għall-età tagħhom, imma hija l-ġbejba Marija li twasslilhom il-ferħ sħiħ, dak li jiġi minn Ġesu u mill-Ispirtu Santu u jesprimi ruħu fli nagħmlu karità bla ma nistennew ħlas, fli naqsmu mal-oħrajn, fli ngħinu lil xulxin u fli nifhmu lil xulxin. F'kelma waħda l-Papa qed ifakkarna li l-missjoni tal-Knisja u ta' kull Nisrani hija dik li twassal lil Kristu, għaliex il-vera ferħ u sħiħ u l-bniedem isibu biss fi Kristu. Kemm sagrifiċċji nagħmlu biex intejbu l-ħajja tagħna u sewwa nagħmlu, iżda jista' jiġri li nisbaljaw meta naħsbu li l-kuntentizza tiġi minn dak li għandna u minn dak li nakkwistaw. Ħarsu lejn it-tfal ċkejknin, kemm jifirħu meta jirċievu xi ġugarell. Jgħaddi ftit tal-ħin u dak il-ġugarell jispiċċa f'xi kantuniera u lanqas iħarsu lejh. Il-Papa jgħidilna li avorja Zakkarija u Eliżabetta kienu ferħanin bit-tqala li għalihom kienet impossibbli għax kienu xjuħ, imma kienet il-preżenza ta' Marija li kienet iġġor lil Kristu li ġabet il-ferħ sħiħ. U għalik, kemm importanti
li ħaddieħor jikkonverti u jsir Nisrani tajjeb. Hija priorità f'ħajtek li xandar l-imħabba ta' Kristu? Taħtaf kull okkażjoni li jkollok biex tagħmel dan ma' dawk ta' madwarek? Tibqa' tagħmel dan anki meta jkollok tħallas prezz għoli ħafna? Jalla fuq l-eżempju ta' Santa Ċeċilja u tal-Qaddisin kollha, aħna wkoll inkunu xhieda veri ta' Kristu, mhux biss bi kliemna imma b'għemilna u tassew, anke jekk dan ifisser dibatija jew martirju kontinwu minn dawk li għamlulna l-ħajja diffiċli għax aħna ta' Kristu. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Fit-tiba tiegħek mulej iqaf magħna u bl-għajnuna ta' Santa Ċeċilja għatina dik il-ħeġġa u l-qawwa li waslitha biex tibqa' soda fl-istqarrija tal-fidi tagħha sal-aħħar, anki jekk dan jiswilna saħansitra ħajjitna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.